Kuntrattur, żewġ periti u impjegat ġew akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Paċ li nqatlet fil-każ ta' tiġrif ta' residenza tagħha fil-Ħamrun fit-2 ta' Marzu li għadda. L-4 persuni li wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġġubin kontrihom ingħataw il-libertà provviżorja fuq depożitu ta' 1,500 euro u garanzija personali ta' 7,500 euro. L-ispettur Robert Vella flimkien ma l-ispettur Matthew Gallia ressaq lil kuntrattur Ludwig Dimek ta' 37 sena minn Ħażebbuċ lil perit Rodrik Camilleri ta' 36 sena minn Rabat u l-Site Technical Officer Anthony Manġon ta' 72 sena mill-Gżira flimkien ma l-impjegat Nicholas Piteri ta' 42 sena mill-Imqabba. U ġew mixlija quddiem il-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras li n-negliġenza tagħhom waslet biex iġġarfet il-binja li radmet lil Paċ fit-triq Joseph Abela Skolaro. Il-prosekuzzjoni talbet lil qorti biex f'każ taħtija iż-żewġ periti jittieħdilhom il-warrant. Il-persuni tresqu l-qorti wara li l-Maġistrat Claire Staffrat Zammit ikkonkludiet l-inkjesta u identifikat lil persuni li għandhom jittieħdu passi kontrihom. L-avukati Alfred Abela, Arter Azzopardi u René Darmanin qed jidhru għal Rodrik Camilleri u Anthony Manġon. Michael Xrieħa, Roberto Montalto u Franco Gallia qed jidhru għal Ludwig Dimek, filwaqt li Franco De Bono u Marion Camilleri deru għal Nicholas Piteri. L-avukati Joe Giglio, David Bonello u Stefano Filletti deru bħala parti ċivile għal familja tal-vittma u għal ġirien li jgħixu fil-proprjetà li tinsab fl-istess triq.